Il-proċess beda meta kont qed ngħix Malta, snin wara, ġifieri meta ġejt l minn Praga qabel ma mort Lussemburgu. Anka kieku ma ssifirx ma mortx Lussemburgu b'ajt Malta, probabbli konnekta bl-istess affarijiet. Per eżempju, srib huwa dwar bniedem li iħossu barrani f'pajjiżu stess. U jiena kien ħossni hawnhekk, jiġifieri ma kelli bżonn insifer biex ninduna biha li. Ma kelli bżonn dik id-distanza biex nara Malta kif jara dak il-karattru. Li qed jiġri issa huwa li qed nibda nbiegħed dejjem iżjed minn Malta. Bħal pereżempju rocket għaddej jgħaddi mid-dinja ma tibqa' għaddej u bil-mod id-dinja qed tisparixxi fil-bot. U hekk qed inħossha Malta issa. Pereżempju għandi ktieb issa lest u kważi laqas irid nippubblikax, laqas inħossu iżjed is-suġġett. Mbagħad għandi proġett wara li huwa wkoll dwar Malta, ma Malta li nista' nilgħab biha. Hija Malta li hija totalment anke dwar affarijiet veri, dwar post li vera jeżisti, huwa finzjoni. Fejn nista' kważi noħloq Malta mill-ġdid fl-immaġni tiegħi forsi. Alex, però inti tajt il-protagonista tar-romanz tiegħek Graġaw Sallo-Vedanużi iħossu barrani f'Malta. Ma l-impressjoni qawwija li tuħu bil-romanzi hija li jħossu barrani dejjem u kull imkien. Iħossu barrani Brussell, ma jien nħossu barrani anki fl-aħħar parti tar-romanz meta sejjer lejn Marokku bil-darraħal partikolari fil-Marokk li tuħu l-impressjoni li mhux se jsadda twis hemmhekk. Għandna jiena dik l-impressjoni li juhu u romanz li jħalli il-bibin kompletament miftuħin għan interpretazzjoni naħseb parti mill-messaħħa tiegħu bħala romanz. Ġieli, jiena l-kuriżità qawwija tiegħi hija jekk l-awturi li jittraslokaw li kisom baqgħu Malti, baqgħu jikbu bil-Malti, baqgħu jikbu awdjenza Maltija. Imma sempliċement ċarru quddiem miflok qegħdin il-Belt qegħdin Tasnima, miflok qegħdin Malta qegħdin Brussell jew Lussemburgu, jew forsi il-Ġordania u Gaza fil-każ ta' Karl. Il-kursità tiegħi hija jekk tispiċċaw x'mark tiktbu iżjed dwar Malta. Jiena nara li hemm każ individwali ħafna x'jiena ma nħossx l-istess bħal Alex pereżempju li kienu naqsmu forsi ċerti perspettivi anki ideoloġiċi sejtilhom sens wiesa, però jiena nħossni qrib ħafna l-Malta ma nafx għala, għandi ma solvejtix ngħid nifsi waqt li Alex iħossu imbiet għall-aħħar. U qed jitbiet iżjed. U qed jitbiet iktar, waqt li jiena x'kultant forsi noqrob iktar. X'kien il-mistoqsija? Mistoqsija hija jekk speċi meta titla' u naħseb li jħossu anki jiena kont l-Awstralja għal xarej is-sajf li għadda. U il-passjoni hija vera, hija profonda. Mhux tal-immigranti kollha li tqajt magħhom Maltin, ma l-passjoni li għandhom ħut minnhom għal Malta. Għandi xi ħadd partikolari f'moħħi li għandu passjoni għal Malta li hija naħseb ferm ikbar kolli ngħid minn tiegħi. Forsi dik id-distanza propju għal mhux tant il-distanza kritika li għarra nisemmu qabel, imma forsi jew romantiċizzazzjoni, jew passjoni vera, ġveri mhux qed ngħid romantiċizzazzjoni f'sens negattiv, assolutament. Nista' ngħid jiena fil-każ tiegħek dwar Malta, imma mhux b'intenzjoni għax is-suġġett li xejn nikteb dwar l-istorja li ħarġet mill-binna kellha riskontru Malti speċifiku ħafna, sewwa. Minkejja mumenti li huma sadu xibli umanament tiġbir bħala emozjonali, però hija storja dwar Malta titratta affarijiet li huma uniċi għalina. Però jiena nbassar u nitteorizza kieku li bħala kittieb eventwalment maħniex se nkomplu nikbu dwar Malta neċessarjament, però se nużaw il-Malti u Malta u l-mod kif Malta u l-Malti nesperjenzaw il-ħajja. Anki l-mod kif il-lingwa iġġelna narblu il-ħajja ta' qudiemna. Għax għalkemm għandna l-istess ħajja qudiemna, però ċek bil-lingwa tiegħu u bl-esperjenzi storiċi u ta' postu se interpreta forsi minn ottka differenti minn Malti jew Ingliż jew Taljan. Jien naħseb eventwalment se nibdew nitkellmu dwar suġġetti oħra,
marbutin ma' Malta. Iżda l-uniċità tagħna se tkun minħabba li qed nikbuhom bil-Malti u allura qed ninterpretawhom mill-ottika Maltija li tagħtina l-lingwa. U minn din is-sitwazzjoni joħroġ dan it-terminu li nirreferi għalih fin-nota qasira tiegħi fil-programm meħud minn Ivan Kallus, mill-professur Ivan Kallus, din l-idea ta' kitba traslokata, translocated literature, li qed nitkellmu fuqha. Wara Alex ħajjagħmel kumment ieħor Karl u jieqfu mbagħad jitilgħu Stella u l-mislimi tagħha. F'wieħed mill-kummenti illi Alex bat li meta konna niddiskutu din dan is-simposju qalli illi għalih Malta hija finzjoni. Hawnhekk tista' tkompli fuq nifs interpretar il-periklu naħseb illi tidħol fil-kwiti. Inna se noħroġ mid-dor, kulħadd jistenni nidħol fil-kwiti. Kif kont qed nispjega qabel, ħalla ti eżempju vera ċar. Sentejn ilu ġejt Malta s-sajf, ġejt t-leġimat mal-familja. U kont ili xi xhur nirriċerka dwar tasliema seklu ilu. Ħafna ritratti, naqra ħafna. U peress li ma tantx kont ersaq lejn Malta, kont dejn il-lukanda tal-kavallieri, faċċata tal-exiles. Kont inħares li l-exiles u assolutament ħadd għax moħħ jistenna li jara l-exiles ta' mit-senija. Minħabba ritratti li kont qed tirriċerka. Minħabba li Malta li hija dik. Għax qed nirriċerka. Il-Malta tal-lum solida li bil-proveri kollha tagħha u whatever, ma tantx ħassa iżjed. U ma nasibx li hija escapism laqqas. Huwa it-triq li ħadd bla żilta jiġifieri. Jekk inti ma tgħix f'pajjiż, kif ħadd tikteb fuq il-pajjiż? Eżempju ieħor, jekk inqatt maqbad karozza tal-Arriva li tiġa tempu, jiġifieri tal-Arriva, u jkun naqbad l-Antiki, u qiegħed Brussell komdu qed nikteb fuq xi ħadd intilha fuq tal-linja. Kif ħa nispjega, kif ħa niddeskrivi karozza tal-linja tal-Arriva jekk qatt ma tlajt fuq? Għandi f'moħħi karozzi antiki bil-ħabel. Hija problema li qed inħossha ħafna bħalissa li ħaġa li ma nħossix iżjed rilevanti kważi f'Malta. Jekk ħanibqa' fuq realiżmu u soċjali u dawn l-affarijiet. Nasib din hija tema li eventwalment fit-tielet sessjoni meta titlu fid-diskussjoni intom li uħud minnkom tgħixu barra minn Malta, nasib għandkom ħafna xi tgħidu fuq dan il-punt. Iva, jena frok, għal-kontrarju ta' Alex, dik ma naraħix, jien narani li iktar ma jgħaddi żmien li ngħix barra, għalija mhux kwistjoni ta' li nista' nkun inqas realistiku dwar Malta, ma li Malta ssir inqas relevanti għalija. U li isu ritratt li qed jiffejdja mhux fil-memorji, għax il-rabta għal-Malti kien naqra l-aħbarijiet dwar Malta u koll affarijiet ta' dinja, però mbagħad miegħi nifsi fil-ġerarkija tal-prioritajiet u dan l-affarijiet li nħoss li huma interessanti li nista' nikkomunika magħhom hija Malta ssir iktar u iktar relevanti, iktar mingħajr appell fil-verità. U ħaġa oħra li ġrat li hija li minn madwar 3 snin ilu bdejt nikteb l-Ingliż għal-ewwel darba kreattivament. Għandek ktib ta' poeżi bl-Ingliż publikat l-Amerika. U dak kien mument ta' liberazzjoni. Fis-sens li Malta mhux biss saret irrelevanti ma m'għandix għalfejn kellim iktar. U ħassejt illi issa m'għandniex iżjed. Għalkemm inħobb nikteb bil-Malti,
issa jgħat moment fejn rrid niddeċidi li ħan niktibha bil-Malti u b'nisu mhix deċiżjoni faċli jew razzjonali u ma nafx nispjega. Ħafna drabi hija determinata minn kif jiġu l-kliem fil-bidu ta' poeżija jew ta' storja kif bdejt naħseb dwar oriġinarjament. Però fetħit li għalija triq illi il-fatt illi m'għandix għalfejn iktar nitkellem ma' Malta li kienet liberatorja. Illi Malta tagħmel li trid u jiena nagħmel li trid u m'għandniex għalfejn noqogħdu nħablu rasna biex nikkomunikaw. Tikkonsidrati l-arbi għad tikkonsidrati? Le, għax m'għandix dik il-kompetenza li nikteb qalbi tajjeb li biex nikteb l-Ingliż biss ħadet li kważi 30 sena nikteb kont diġà nikteb l-Ingliż fil-ġurnaliżmu ma qatt ma kelli dik il-konfidenza biex nagħmilha bl-qalbi. U issa tħoss affinità mal-Ingliż letterarju jew tħoss li l-kelma tiegħek mhux ma tħossokx impostur jew. Le, għax qed tiġri. Ġifieri għal madwar 30 sena ma setax tiġri, kien hemm blokk awtomatiku li mhix il-lingwa tiegħek. Sakemm ġrat għal raġunijiet veri speċifiċi kelli nikteb għal xi ħadd partikolari u bit-tiġri. U l-liberazzjoni issa fil-fatt li l-udjenza tiegħek mhijiex bil-fors l-udjenza Maltija iktar milli għax għażilt lingwa oħra li hija dal-każ lingwa internazzjonali. Eżatt, l-arrej l-għalet u ħafna iżjed imprevedibbli u għandi outreach ħafna ikbar li għalija hija wkoll importanti, forsi għax jiena ġurnalist imma li għandek outreach. U anki għaliex meta tara l-livell ta' di parti minnha mhix ir-raġuni, definitivament mhix ir-raġuni, ma tara il-kritika, il-livell ta' feedback, l-impatt pereżempju bħal ta' Alex, vera għajjem kontroversja, ma li taf li qed tolbot għal-flok għal-fejru mentri jekk tikteb b'lingwa tista' tgħidilha universali, dik laqas biss tiffiker għax jista' jaqrak xi ħadd mill-Amerika, jista' jaqrak xi ħadd minn Bangladesh, jista' jaqrak xi ħadd mill-Palestina u għandek aċċess għalih u da jista' jaqrak. Aħna issa bdejna fl-aħħar nitkellmu fuq traduzzjonijiet tax-xogħlijiet Maltin. Kellna ġenerazzjonijiet li ma rnexxinniet issib ħabib li joqgħod jagħmilek favur jittraduċilek. Fil-fatt jiena oġġettivament ma naqbilx miegħek fis-sens li naħseb li meta tikteb bil-Malti għandek udjenza u għandek udjenza identifikabbli u inti xi ħadd dik l-udjenza u jekk trid tilħaq udjenza ferm ikbar kull m'għandek bżonn traduzzjoni. Imma ma teżistix. Li teżisti. Qed tibqa' teżisti. Versa fil-flus għalija. Tibqa' teżisti. Inti taf Karl inti dwar id-dinja taqra x-xogħol tiegħek anke bil-Malti tradotta l-Ingliż. Għamil li favur. Albert, dik il-livell ta' għasta organizzazzjoni u ta' ġifiri għanna nejdu. Li tifrustra. Nejdu kan nejdu li l-lingwa jgħalli bietamilna Maltin. Hija lingwa li ħadd ma jafdu għara. Ġifiri xieħriġna mill-letteratura tagħna. Meta l-Ministru